Il-ġuri fil-konfront ta' negozjant Jorgen Fenek għadda minn waħda mill-aktar ġemat intensivi sissa kif xed l-ex Chief of Staff Kastilja Keith Schembri fil-waqt li l-qorti semet sensiela ta' xhieda u evidenza relatati mal-investigazzjoni dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Schembri ċaħat b'mod kategoriku kull allegazzjoni li ta' istruzzjonijiet lil Fenek biex jorganizza qtil ta' Daphne Caruana Galizia li svela informazzjoni konfidenzjali dwar l-investigazzjoni jew illi ipprova influenza l-xut tal-istat Melvin Toma. Huwa iddeskriva wkoll ix-xhieda ta' George De Giorgio bħala gidba skandaluża u ċaħat illi qatt bat lil Kenneth Camilleri biex jikkalma lil Toma jew l-qatt trid illi dan jinqatel. Schembri ċaħat ukoll illi qatt kellu f'idejh jew għadda l sejħa frame-up letter lit-tabib Adrian Vella biex tasal ant Jorgen Fenek. Il-kwistjoni tal-mobile phone nieqes ta' Schembri reġgħet qamet fil-qorti waqt dan il-ġuri. L-avukat difensur Giannella De Marco fakret fix-xhieda preċedenti tal-assistent kummissarju Keith Arnaud li kien qal li Schembri kien infurma li il-mobile intilef waqt it-tfittxijiet fir-residenza tiegħu f'Novembru tal-2019. Schembri iżda ċaħat li qatt qal li l-mobile intilef u sostna li kien qal biss li ma kienx jaf fejn jinsab. Huwa żied li sallum għadu ma jafx fejn jinsab. Fost l-aktar momenti li ġibdu l-attenzjoni kien dak meta Schembri rrakkonta laqgħa li skontu kellu mal-avukat David Gatt u qal li l-avukat kien mar fl-uffiċċju tiegħu li wara li mar sat-toilet meta rritorna sab lil Gatt Arwin bla ħwejjeġ f'Kastilja. Schembri wieġeb li sallum għadu jipprova jifhem x'kien ġara. Keith Schembri xed ukoll li Jorgen Fenek qatt ma ammetta direttament li kien involut fil-qtil, iżda li kien taħbis x'jifhem dan waqt ikla fil-House of Four Winds. U għaxet ukoll li meta aktar tard tinduna li Fenek kienet jimplikah fil-każ ofra r-riżenja tiegħu lill-ex Prim Ministru Joseph Muscat. Matul il-ġimgħa xedu wkoll diversi uffiċjali tal-Pulizija, is-Surġent Gary Sherry sostna li dak li twettaq fir-residenza ta' Schembri ma kienx jissejjaħ search għax inġabru biss l-oġġetti indikati. Aktar qabel din il-verżjoni mogħtija sansitra minn membri tal-iskwadra tal-forensika, Keith Schembri kien ċaħada. Is-Surġent Sherry insista wkoll li waqt it-tfittxija kienu preżenti xi ħaddiema u Neville Gaffa. L-Ispettur Kevin Pulis ikkonferma li Jorgen Fenek ma kienx talab li jara tabib iżda li kien l-Ispettur Keith Arnaud illi talab li jissejjaħ it-tabib Adrian Vella. Is-Surġent Joseph Gerada xed illi waqt l-interrogazzjoni tiegħu Jorgen Fenek allegatament qal li l-pjan tal-assassinju beda minn Keith Schembri u li kien ħeġġu biex imexxi meta Melvin Toma talab 120,000 euro. Fenek qal ukoll skont Gerada illi kien ħallas 50,000 euro lil Toma biex jipprova jwaqqaf il-pjan u allega li Johan Cremona, Adrian Vella u l-ex Prim Ministru Joseph Muscat kienu jafu illi Schembri ried lil Daphne Caruana Galizia tinqatel. Dawn huma allegazzjonijiet li Schembri ċaħat kompletament matul ix-xhieda tiegħu. Waħda mill-aktar xhieda emozjonanti kienet dik ta' Peter Caruana Galizia, r-raġel tal-ġurnalista assassinata, u spjega kif il-ħajja tiegħu qatt ma reġgħet kienet l-istess wara qtil ta' martu. U qal li hija traċedja li Daphne qatt ma kellha l-opportunità tgawdi lin-neputijiet tagħha. Matul il-kontroeżami tiegħu ħareġ ukoll illi fuq talba tal-familja u skont indikazzjonijiet tal-Pulizija Ġermaniża, id-dejta li kienet tinsab fuq il-laptop ta' Daphne Caruana Galizia ġiet imħassra wara li l-Pulizija kienu ħadu l-informazzjoni kollha li kellhom bżonn. Intant, il-qorti ordnat investigazzjoni wara li semet li Keith Schembri allegatament ġie avviċinat minn impjegat tal-qorti li talbu pjaċir. Il-ġuri, presedut mill-imħallef Edwina Grima, jkompli fil-jiem li ġejjin kif il-prosekuzzjoni tkompli tressaq l-evidenza tagħha fil-waqt li Jorgen Fenek qed ikompli jiġħad l-akkużi kollha fil-konfront tiegħu. Għall-prosekuzzjoni mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qed jidhru Godwin Cini, Danica Vella u Anthony Vella, fil-waqt li d-diviża hija magħmula minn Giannella De Marco, Gianluca Caruana Curran u Charles Mercia. L-avukati Jason Azzopardi u Teris Komodina Kakija qed jidhru għall-familja Caruana Galizia.